Il-gvern ta' Bella huwa gvern li jirrispondi biss għal kriżijiet u m'għandux pjan fit-tul. Dam differenza għal gvern ġdid nazzjonalista li kommesti ħares fit-tul kemm fis-settur tal-enerġija kif ukoll fis-settur tat trasport. Kien dan il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret f'San Pawl il-Baħar u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Markentni Sammutu Rajin Kallus u s-Sindku Ċensu Kalja fejn intqal li tal-inqas 7 toroq qed jinqalgħu mill-ġdid f'San Pawl dan minkejja li dawn saru fl-aħħar 6 snin u issa jinqalgħu biex suppost issaħħaħ il-provvista tal-elettriku permezz ta' cables ġodda. Markentni Sammut sostna li dak li qed jiġri f'San Pawl jikkonferma li dan huwa gvern bla pjan li ma investix kif suppost u li ma għandux pjan holistiku għaliex kieku kellu pjan holistiku dawn it-toroq ma kinux jinqalgħu wara ftit snin. Jekk dan il-gvern laqqas tin ta' paċi jippjana triq għal 5 snin naħseb wara kemm ta' paċi jippjana viżjoni għal 30 sena kif qiegħed jgħid illi sar jagħmel. Partit Nazzjonalista fil-gvern ikun gvern illi meta jiġi biex jagħmel xogħlijiet fit-toroq l-ewwel nett jippjana fit-tul biex triq ma jkollix għalfejn issir u terġa' tinħala ftit wara u jara wkoll il fejn jidħol l-maniġġjar ta' traffiku dan isir b'mod aktar koordinat illi ma joħloqx kaos u konfużjoni kif rajna jiġri f'diversi istanzi. Rajin Kallus qal li ħafna toroq qed jinqalgħu mill-ġdid riżultat ta' abbandun fis-sistema tal-enerġija f'pajjiżna. Dan ikfissa l-poplu Malti u Awċi ilu 11-il sena jara gvern ffukat fuq prijoritajiet ħżiena u gvern li huwa mimli b'ministri dilettanti u bla pjan. Jekk int m'għandekx il-provvista tal-enerġija ma tagħmel xejn. Tista' mhux tagħmel projections, tista' mhux tinvesti, imma l-iktar ħaġa fundamentali l-enerġija jekk ma jkollokx lila kull ħaġa oħra tfalli. U rajna fis-sjuf li għaddew, li għadda u ta' qabel. Rajna sjuf sħaħ ta' araq, dlam u sħana. X'fisser? Fisser reputazzjoni ħażina għat-turisti tagħna. Għal Maltina lina stessa x'dan hu pajjiżna. Għaddejna minn esperjenzi koroħ, sajf wara liħor. Is-Sindku Ċensu Kalja affakkar li f'San Pawl qed jgħixu 10,000 persuna iktar minn kemm jgħixu nies f'Għawdex kollu u semma fost l-oħrajn kif San Pawl qiegħed ukoll jiffaċċja problemi ta' drenaġġ. Il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar ma jistax ikun kontra li dan ix-xogħol isir, però rridu nassiguraw ukoll li l-inkonvenjenza lin-nies lir-residenti u lil dawk li għandhom l-attività kummerċjali tkun l-inqas kemm jista' jkun. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista Mary Borg.